It-tifel tagħna mhux qiegħed imur resource center għaliex kellna nażlu bejn l-edukazzjoni ta' ibni u s-saħħa mentali tiegħu. Issa tħanna fil-5 jum edukazzjoni illi misset il-qiegħ. Din hija karba ta' li qasmet il-weġġat tagħha fuq il-medja soċjali b'reazzjoni għar-rapport ta' Net News wara illi l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima ammetta li preżentament f'Malta u Għawdex hawn xejn anqas minn 180 student qed jistennew is-servizzi ta' LSI. Bosta spjegaw li mhux biss għandhom uliedhom qed jistennew li jkollhom LSI iżda hemm oħrajn li sakemm damu jistennew LSI uliedhom issa laħqu temmew l-iskola sekondarja. Oħrajn sansitra rrakkontaw illi qalulhom illi uliedhom ma kienx qatt kellhom bżonn LSI. Oħrajn saħqu li l-awtoritajiet iddeċidew li fis-sitt sena bintom ma kellix bżonn aktar għajnuna. Missier partikolari spjega kif issejlu sena u nofs jistenna LSI għal ibnu. Oħrajn spjegaw li lilhom qalulhom li ma kellhomx bżonn LSI sabiex jagħtuhom l-indipendenza neċessarja meta fil-verità għandhom bżonn bil-karti mediċi jiġdu dan. Diversi oħrajn spjegaw li joliedhom għandhom LSI shared maqsuma bejn 8 u 10 studenti bl-attenzjoni one-to-one ma tiżisti mkien. B'numru ta' ġenituri oħra jispjegaw li s-sitwazzjoni hija tant diżastruża illi spiċċaw jagħtuk LSI mat-tifel jew it-tifla tiegħek skont jekk għandhomx kundizzjoni jew oħra. Gvern deskritt superf mal-ġenituri għad-detriment tal-ulied. Tfal illi qed jitħallew id-dar sabiex tiġi salvagwardata s-saħħa mentali tagħhom b'kelma waħda tidwi u tiddiskrivi din is-sitwazzjoni. Aru każa.